Il-Ministru ta' Turizmu Clayton Bartolo għandu fiduċja massima fil-Kap tal-ITS Pierre Fenek. L-istess persuna li tal impjek ta' konsulenza l Rosjan Kutajar impjek mill auditor Ġenerali bħal wieħed Fazzul imħallas minn fondi pubbliċi. Fil-Ministru Bartolo qed jgħid li jirrispetta ir-rapport tal-NAO għalkemm jibqa' jinsisti li għandu fiduċja fi Pierre Fenek. Intenni intenni il-li għandi konfidenza sħiħa fil rapport l-NEO jajt blaktar moċċare il-li fil waqt il-li jirrikonox li ċertu xoħl jista ma jirriżultaċ fi dokumentazzjoni il-tip ta xoħl moti li l kellu jiġġenera evidenza ta ħidma għal korrispondenza skambjata rapporti mfassla jow riveduti informazzjoni dwar avvenimenti u laqat il-li wieħed ikun involut fihom fil każ tal-konsulenza il nuqqas assolut ta' evidenza ta' ħidma jitfa' dubju fuq ix-xogħol li sar. L-NEO testwalment jgħid illi meta dan jitqies fil-kuntest ta' punti preċedenti mqajma minn dan l-uffiċċju dwar in-natura regolari ta' dan l il-ħidma f'ira tal-konsulent jekk xejn ta', jek ta it itħassib dwar in-negliġenza ta' dawk kollha involuti f'dan l-impjieg imħallas minn fondi pubbliċi. Dan ifisser illi l-Auditur Ġenerali mhux biss qiegħed ikundanna lil Konrad Mizzil, Kevin Borċ, il-Rosjan Kutajjar u Pier Fenek fost oħrajn, iżda wkoll qed isejjaħ dan ix-xogħol falz. Ma kollu ukollu Bartolo imbartolo il rapport tal-NEO jgħajt li x-xogħol li ma sarx għaddaqs kemm tħallset Rosjan Kutajjar. Ma skorretta l-aħħar. Inti jgħatejt li għamleċi xoħlu kol. L-auditor ġenerali spiega illi jista jkun illi x illi sar ma sar xaddaq skem tħalset. Kienem xogħol ta' riċerka illi sar u wie kol spiegat fil-diskussjoni tilli kella anke eh, ma l-auditor generali. Is-sikkat biex iwieġeb jekk l laġir ta' Pierre Fenek Clayton Bartolo saq il nies trid tiġġudika u qal lil kulħadd biex jaraw kif imexxu l-istess gvern li taħtu sar il illi nataw tal-inqas żewġ impjiegi fit-tizi. Issa ħallu li jenna kif immexxu, nirukhom kif niksbu r u l-poplu għan barra jiġġudika fuq dawk ir-riżultati. Ma dan pjek impjek fażul għallu l ta'. Dwar il Tieni impjek fażul taħt Dwar il ir-rapport tal-auditur ġenerali, nirrispetta fl-intir tijaw. Bartolo għal l-Net News li huwa qed ikun fidil lejn il-rapport, l-istess rapport li jindika li Rozjan Kutajar fallit min li tiddikjara fitħul ta' mal-14.000 euro. Għal-kem il-Ministru naqas min li garantix li memx aktar impiegi fazulli. Jek taqraħ sewa tinduna li jena għed verament fidil lejn dak il-rapport. Tik li memx aktar impiegi Fasulli. Deġa, deġa weġibtek. Flebda ħin, ma ta' serħan il-moħ il-memx aktar kazi simili fiħdan il-gvern tal lejber Flebda ħin, ma talab li l-Pier Fenek responsabilta ta' emilu. U flebda moment, ma qalilna' xtip ta' xol għamlet rozjan kutajjar xol il-li għalieħ l neo ma sabab da' evidenza. Xorta wahda metli xol għamlet. Dġa, għoċiftek. Xolu, għax, l-enne ju għalli ma kienxem evidenza bizzejiet. Dġa, għoċiftek, jissa jek ma jħiġbuk xe għu risposti Ix għax ta' għamil, imma dawkum għu risposti għra. Francesco Catania, Net News.